L-introduzzjoni tal-infurzar anka permezz ta' multi għal dawk li joħorġu l-iskart fil-borża l-ħażina ħallit effett pożittiv kif l-iskart imħallat li ntrema mid-djar fil-borża s-sewda naqas bi 23%. Dan wara li f'nofs Ottubru ta' sena li għaddiet l-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA bdiet toħroġ twissijiet u multi ma' separazzjoni ta' skart. Dan wassal biex individwi u negozji ma jarmux skart riċiklabbli fil-borża s-sewda. Fl-istess ġurnata wkoll l-ERA bdiet tagħti l-multi li residenti u anka n-negozju li joħorġu l-borża mhux fil-ġurnata suppost. Dan wara li kien hemm perjodu ta' 6 xhur fejn il-Maltin u l-Awċin kellhom jaddattaw għal skeda waħda nazzjonali tal-ġbir tal-iskart. Dwar dan tkellimna ma' Mark Sultana li huwa team manager fih dan l-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi. Gwart il-ħux ta' skart mhux skont il-ħin jew il-ġurnata tajba. Dik il-multa hija ta' 150 euro u tingħata immedjatament meta ssir l-attività legali. Fir-rigward ta' separazzjoni tal-iskart li daħlet inseħħ f'Ottubru ta' sena li għaddiet, hemm l-ewwel darba li tinqabad tingħata warning, it-tieni darba li tinqabad fil-każ ta' domestiku tingħata multa ta' 25 euro u fil-każ kummerċjali tingħata multa ta' 75 euro. Mark Sultana spjega li dawn il-liġijiet qed jiġu nfurzati minn 3 entitajiet differenti: l-ERA, il-Pulizija u l-Leża. Ottubru ta' sena għaddiet sa' Marzu ta' dis-sena rigward separazzjoni tal-iskart inħarġu kważi 370 warning attivitajiet kummerċjali u il-fuq minn 280 fuq dak domestiku li b'kollox jammontaw għal kważi 650 warning. Intqal li meta ma jkunx ċar xi jkun qed jidher fil-borża s-sewda, l-uffiċjali jitolbu li tinfetaħ il-borża u jekk jaraw skart riċiklabbli tittieħed azzjoni amministrattiva. Huwa importanti li n-nies li jaraw legalitajiet bħal dawn li qed isiru jirrapportaw lilna direttament fuq il-website u ituna kemm jista' jkun dettalji li dawn jinkludu il-ħin jew id-data jew il-lokalità kif ukoll it-triq fejn qed isiru dawn l-abbużi. Sultana temm iħeġġeġ lil kulħadd biex jikkoperaw sabiex ikollna Malta aktar nadifa.